Ta' kull sena fil-mixja tagħna tar-Randan, il-Knisja tfakkarna fil-mument meta Ġesu tela fuq muntanja għolja ma' 3 dixxipli tiegħu, Pietru, Ġakobu u Ġwanni, u fit-talb tbiddel qudiemhom. Iż-żbuħija ta' Ġesu hija żbuħija li tattirana. Hija żbuħija li tagħmlilna kuraġġ fil-mumenti bsin tal-ħajja. Meta nħarsu lejn Ġesu, anke meta huwa msallab naraw ir-raj tajjeb li jattirana leh bit-tjubija tiegħu imma anke bi-żbuħija tiegħu. Hija żbuħija ġewwinija, hija żbuħija li ġejja mit-tjubija tiegħu. Aħna wkoll imsejħin biex bħal Ġesu inkunu quliet id-dawl. Fit-trasfigurazzjoni tiegħu Ġesu juri lilu nnifsu bħala dawl minn dawl kif ngħidu fil-kredu. Imma aħna wkoll id-dixxipli tiegħu imsejħin biex ngħixu u nimxu ta' quliet id-dawl kif jgħidilna l-Apostlu missielna fl-ittra lill-Efesin. Imxu ta' quliet id-dawl li intom. Ġesu jallimna li l-ħajja tajba hija wkoll ħajja sabiħa. Din is-sena il-Belt Kapitali tagħna hija Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Hemm fina xenqa żbuħija li nixtiequ naċċelebraw flimkien bħala poplu. Imma hemm ukoll is-sejħa tal-mulej li l-ħajja tagħna tkun sabiħa billi tkun ħajja tajba. Fuq il-muntanja għolja nisemgħu leħen il-missier li ħabba li jibnu għal għaxqa tiegħu u lilna jgħidilna isimgħu lilu. Dan ir-Randan tkun ħaġa sabiħa li aħna nippruvaw nkunu li tiddawl nisemgħu il-kelma ta' Ġesu. Id-dixxipli li qabadhom biża' kbir quddiem din ix-xena meraviljuża, imma qabadhom ukoll ix-xenqa, qabdithom ukoll ix-xenqa li jkomplu jaraw ħal dejjem fi żbuħija tiegħu. Hemm minnhom raw lilu biss, lil Ġesu biss. Donnu l-Vanġelu li tgħidilna li jekk aħna insammru il-ħarsa tagħna fuq Ġesu, il-ħajja tagħmel ħafna iżjed sens. Dan huwa l-awgurju tagħna l-isfijiet dan ir-Randan imqaddes li aħna u nitpaxxew bi-żbuħija ta' Ġesu ma nitfixklux meta fuqna jiġi s-salib bit-toqol tiegħu imma nagħmlu l-kuraġġ u nimxu ta' quliet id-dawl.